Għat-tieni jum konsekuttiv ma' riżulta l-ebda każ ġdid ta' COVID-19 f'pajjiżna minn 771 test swabs li saru fl-aħħar 24 siegħa. Dan hekk kif minn mindu faqet il-pandemija tal-coronavirus b'kollox saru iktar minn 100,000 swab. Dan ħareġ minn aġġornament lill Ministeru tas-Saħħa Pubblika fuq il-paġna tiegħu ta' Facebook li hu l-unika forma ta' aġġornament bi ftit dettalji li qed jingħataw għal dawn l-aħħar ġimgħat. In-numru ta' testijiet li qed isiru ta' kuljum niżel b'mod konsiderevoli hekk kif fl-eqqel ta' dan il-virus kienu qed isiru aktar minn 1500 test. B'kollox qatawn 11 każ attiv għal coronavirus, hekk kif kollox fiequ 652 persuna minn 672 każ illi kienu rreġistrati. Sfortunatament dan il-virus ħalla 9 vittmi f'pajjiżna. Sar magħruf li qabel ma faqed din il-pandemija f'pajjiżna lura fis-7 ta' Marzu li għadda kienu diġà bdew isiru t-testijiet fuq min kien qed juri s-sintomi relatati mal-coronavirus. Fil-fatt ħabbar li qabel Marzu b'kollox saru 2040 swab. Hekk kif dawn l-aħħar jiem il-każijiet rapportati kienu pjuttost baxxi jew xejn, l-R factor jidher li niżel fil-livell ta' madwar 0.3.